Il-Gvern waqqaf fondazzjoni ġdida bilan li tipprovdi sistema ta' appoġġ aktar effiċjenti lil persuni li jkunu jridu jiftħu negozju ġdid. Il-fondazzjoni bl-isem Startup Malta se jkollha l-irwol li tippromovi lil pajjiżna b'mod internazzjonali bħala ċentru għat-twaqqif tan-negozji barra minn xtutna. F'konferenza tal-aħbarijiet li matula tnediet il-fondazzjoni il-kap eżekuttiv tal-Mimkol Stelli Mifsud qal li l-fondazzjoni mhix se tieħu post inizjattivi eżistenti tal-Gvern biex wieħed jibda negozju ġdid f'pajjiżna iżda l-għajnuna se ssir b'mod iżjed organizzat. Timbott tal-qoddim, l-efforts kollha jagħmel il-Gvern f'dak li għandu x'jaqsam ma' startups. Issa hemm diġà inizjattivi meħudin minn ministeri differenti li dawk ħajibqgħu l-importanza tagħhom, però qed naraw iktar sinerġija issa b'mod iktar holistiku min-naħa ta' Gvern bħala policy, bħala direzzjoni fejn għandna mmorru bħala pajjiż biex nattiraw u ninvestu mhux biss fis-startups lokali li huma importanti ħafna, imma wkoll lejn startups u investituri barranin biex jirrelokaw f'Malta. Waqt it-tnedija tal-fondazzjoni, il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona qal li din il-fondazzjoni se tieħu l-ekonomija Maltija għal livelli jmiss. Li nikkreaw l-inċentivi għal negozju fl-Ewropa u fid-dinja. Irridu naraw li Malta jkollha viżibilità b'saħħitha bħala hub fl-Ewropa illi fih ikun hemm l-aqwa ideat bl-iktar investiment u l-iktar nies li jaħdmu f'din l-ekosistema tan-negozji li qegħdin jibdew. Il-Ministru Cardona qal li apparti inċentivi biex persuna tibda negozju ġdid il-fondazzjoni se taħdem fuq oqsma oħra ta' finanzjament. Illi ħajjiġbdu l-informazzjoni ser jaraw riċerka u innovazzjoni tibqa' għaddejja u jkun hemm iżjed kuntatt mal-universitajiet f'Malta u barra minn Malta. Fil-waqt ukoll li tiġi ċertu proposti lill gvern fuq inċentivi finanzjarji dak li għandu x'aqsam ma' access to finance, dak li għandu x'aqsam ma' venture capital u anka sistemi ġodda ta' kif jiġi kreat il-finanzjament biex tikkommerċjalizza l-idea tiegħek. Din il-fondazzjoni twaqfet bejn diversi entitajiet governattivi għal sinerġija aħjar bejn il-Mimkol l-Awtorità Maltija għall Komunikazzjoni, il-Mita, Tech.mt, Malta Enterprise u l-Awtorità Maltija għall Innovazzjoni Diġitali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.